Din is-sena l-ewwel darba fl-istorja n-nefqa fuq il-pensjonijiet se tkun qed tlaħħaq is-somma ta' biljun euro. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal il-ġimgħa filgħodu hekk kif ġie spjegat li dan ir-rekord intlaħaq għall-ewwel darba minħabba żiediet li tħabbru fl-aħħar budget u li bdew jaslu għand il-pensjonanti minn dan ix-xahar. B'hekk b'din is-seba' żieda konsekuttiva, il-pensjonanti Maltin raw żieda ekwivalenti għal kważi 50% ta' dak li kienu jirċievu 8 snin ilu. Fil-fatt brabta mal-pensjonanti, is-Segretarju Permanenti Mark Musufi f'dan il-Ministeru spjega li kull pensjonant qed igawdi minn żieda ta' 1,687 euro jew 21.7% aktar ta' dak li kienu jieħdu fl-2013. In-nefqa fl-2013 f'dawk li huma pensjonijiet u benefiċċji soċjali kienet tlaħħaq 814 miljun u nofs euro u l-pensjonanti kienu jgħoddu ftit aktar minn 82,000 persuna. Imqabbel mal-2013, nefqa fil-pensjonijiet żdiedet bi kważi 300 miljun euro. Iż-żieda fil-pensjonijiet fl-2022 se tkun qed tiswa 24 miljun euro aktar mis-sena ta' qabel. Iż-żieda fil-pensjoni tal-irtirar se jirċevuha mis-sibt 8 ta' Jannar, dawk tar-Romul se jirċevuha fil-15 ta' Jannar u l-pensjonanti tal-invalidità u dawk bil-pensjoni minima għandha tasal għandhom fit-22 ta' Jannar. Brabta ma' dan il-Ministru Michael Falzon tenna li permezz ta' bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija nistgħu nkomplu niksbu aktar tragwardi flimkien li fuq kollox jirriflettu f'ġejjeni aħjar għalina l-koll. Din is-sena qed ninvestu iktar milli investejna xi ħaġa li għamilna tul is-snin u l-għan tagħna jibqa' dejjem l-istess, dak li nsaħħu l-ġustizzja soċjali f'pajjiżna.